Kif ftit qabel il-5 ta' wara nofsinhar li minn ħofra fl-art f'inħawi tal-aħrax tal-Mellieħa ħattella kadavru wara li aktar qabel mill-istess ħofra bdiet ħirġa raħat inten. Aktar qabel fl-istess inħawi tal-aħrax tal-Mellieħa instabet il-karozza ta' Pawlu Grek, ir-raġel ta' 47 sena u li kien ilu rrappurtat nieqes mill-ġimgħa li għaddiet. Il-pulizija mhix qed teskludi li dan kien każ ta' qtil wara li madwar il-kadavru nstab ħafna demm. Il-ħidma tal-pulizija bdiet kmieni filgħodu meta fl-istess inħawi nstabet karozza li wara ir-riżultat li kienet propju tal-istess Pawlu Grek. Madankollu kienet għadha mhix f'pożizzjoni li tidentifika l-kadavru illi kien fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni. Il-karozza li nstabet f'inħawi tal-aħrax tal-Mellieħa l-ġimgħa filgħodu u li aktar tard irriżulta li kienet ta' Pawlu Grek hija Isuzu Gemini tal-Ungriż bin-numru ta' reġistrazzjoni ċebeqa 494. Ftit wara li stabet il-karozza fuq il-post bdew jaslu xi qraba ta' Pawlu Grek. Sa dan it-tant f'każ separat membri tal-Forzi Armati ta' Malta matul il-jum tal-ġimgħa tellaw kadavru mill-baħar qrib Herzbank. Kien l-ħabta ta' nofsinhar meta l-lanċa tal-Forzi Armati Melita ħarġet f'inħawi ta' Herzbank biex tirkupra l-kadavru li kien jinsab ukoll fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni. L-awtopsja u testijiet tad-DNA għandhom jgħinu biex jiġi identifikat il-kadavru.